Bla dubju minkejja s-sitwazzjoni ta' pajjiżna, xogħol li kien dalgħodu li nkompli naħdem biex intejjeb ir-reputazzjoni ta' pajjiżna. Dan hu l-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta indirizza li rappreżentanti kollegi tal-Partit Popolari Ewropew waqt summit virtwali. Bernard Grech saħaq li pajjiżna jixraqlu li jgawdi minn reputazzjoni tajba u li hu se jagħmel dak kollu li jista' biex dan jerġa' jseħħ mill-aktar fis possibbli. Aħna nibqgħu fuq livell Ewropew anki nuru illi Malta jixirqilha u tista' tkun aħjar kif kienet qabel ukoll u kellha isem tajjeb internazzjonalment. Meta tkellem dwar il-pandemija, l-kap tal-Partit Nazzjonalista qal is-sitwazzjoni tal-infezzjonijiet f'pajjiżna qed titjib, madankollu jeħtieġ nibqgħu viġilanti. Tkellimt dwar il-vaċċinazzjoni u spjegajt kif anki r-rati ta' persuni infettati qiegħed jonqos bħalissa f'Malta, però qed ukoll illi bħalissa f'partial lockdown qegħdin nibqgħu viġilanti u li l-messaġġ fl-aħħar huwa wieħed ċar anki mill-awtoritajiet illi biex aħna nelbu l-pandemija rridu verament il-koll nagħmlu s-sagrifiċċji tagħna. Fil-laqgħa mal-membri l-oħra tal-Partit Popolari Ewropew, Bernard Grech saħaq li l-istati membri jeħtieġ jaħdmu l-koll flimkien b'mod maqut. F'dan is-sens allura tkellimt u ddiskutejt anke mas-sieħba tiegħi fil-Partit Popolari Ewropew fejn importanti nibqgħu anki nemmnu naħdmu illi aħna maħniex stat membru kontra stat membru, imma aħna Unjoni Ewropea waħda, aħna naħdmu fl-istess direzzjoni u li s-solidarjetà m'għandniex biss nitkellmu dwarha imma nipprattikawha. Kristina Majra, għal Net News.